Bella d-dumċa xek jasal ħijom ma jisibniċ l-airport għajt li għandu ġurnata għajgħek. Mela mux tal-li t-għommi minn barra biss u kimman ka minn ġewa xiex. Hekk. Tider li ma tafux il-ħija, dak mux bħali ta' paċenzjus. Kieku diġa ta' bħallek rasek. Smajtik, helu. Bastettu li biex neġik minn eħa morru. Ejwa, skużana, Bert, daqt immorru. Jajja, pa, dumx, ħana sartart! Uġej, dawa, għadini ftit ċans! Wasal, tettara? ħana sartart! U għad baħlu biex jinżel? L-ewel irridu mmorru l-melliħa! Il-melliħa! Għal-ħajdi! U nistan kun naf minn id-deċida li għanna mmorru l-melliħa? Għax il-ħata t-telawx! Iss, tettara, proset! Iġifirina ħajkolli nitla l-melliħa, għax il-sinjorja taħħa d-deċidetek! Kiku għafd ger-ger, diġa wasanna. Il-karozza! Il-karozza! Jitla minn jitla jinxorta l-istess kler ħanibqa, mux passur Brigolio. Minn jaf kemm jiftaħalku kellu jitla president. Taħseb li jitla jint? Jien naf. Ifhem jien illi nduq il-klarinet meta kelli 10 snin, illum għandi 20. Naf għad niftit żgħira, ma m'hemmx min imexxi, illi membru żmien u għomor u Sir Brigolio ġie darba l-każin u ħass li għandu jitla' president. Mingħajr li għax għandu l-flus ħajjitla' hej. Jien minn ħa l-oħra nista' tissem tiegħi, mhux il-flus u li hu ġenwin, mhux biex niderbħa Sir Brigolio. Ma jien ma ħsibx li hekk ta' Sir Brigolio. U inti ma taħsibx li għadek ftit żgħira karga bħal din. U l-każin, taħseb int li se jaċċetta President Mara? Fil-każ, inkun l-ewwel waħda. Nawgur għalek. Jien daqt l-eżdor jgħu. Tajjeb, dal-waqt ikun għawri li kollox ikun l-eżċin jaslu. Tejt jixbħu. Lil-Marko. Twins twins dawk. Fula maqsuma ja ġifieri. Hekk jgħidu, fula maqsuma. Eżatt. Dawn tal-aħħar. Xieraq vegetarian. Nordnaw lu take away fil-kas. Wasalna, unġej Bertu għaxa tjib parkja. Kema wikel tajja pa wek. Hello. Kalla sew. Ecco vegetarian. Ara, malint. Xien qala? Ġejt nitolbok skuża, Pete. Għax wara kollox naf li ma kienx sew li ġejt hawnhekk u provajt nidħol bejnek u bejn Gloria. Ma dħal xejn, bejnietna m'hemm xejn. Iva, taf x'irid ngħid, Pete. Iva, naf mela ma nafx irid tgħid, biss dabbel oħra nħraq ta' ġejt tgħid li hawnhekk biex nerġa' nirranġa' ma' Gloria. Mela ħna tfal żgħar jew. Veru, għandek raġun. U minn flok li rranġajt l-affarijiet, komplew marru għall-ar. U issa da kollox. Tidħol tuħu drink? U iva li xle. Idħol. Xi tgħid li fuq Milano? Xi trid li ngħidlek, Marko? Belt sabiħa, imma naħseb wisq innizza. Mill-bqija belt ma jestuża u night life ħajja tarih. Vera. Meta tkun holiday ta' għamma, għax meta tkun qed tistudja jew taħdem barra minn Malta kullum kien l-istess. Xiex trid tqabbel Malta ma' Milan ġifieri. Nara l-oħra. Qed jgħidlek. Marko, ħudni hemm mal-honeymoon. Eh. Kont qed niċċajta. Naħseb aħjar niblux daqsxejn diskors hux. M'aktar vera hux. Aj bella hi. Aj Marko. Aj Marko. Imma jom ma xobx. Le, zgur ma xobx. Jom ma li xobx. Luka. Papa Lino. Papa Luka. Għandi pjaċi. Luka. Ho Marko. Naħseb indunaj, tux. Milan sejt li twins. Ejva bil-ħaq.
Kontrat li xi ħaġa? Isma' kif sejjer fil-business il-ġdid? Apparti l-għandi ma' bez karozza waħda. Sejjer tajjeb ħafna. Aw, Flair, x'għandna? Inġejja. X'inhi? Ciao. X'ġara? Serqu l-karozza ta' missiera, il-karozza ta' Sur Briguglio. Nikru dik is-sala? Nistidnu l-bib tiegħu x'taħseb? Iva hekk nagħmlu. Idea tajba. Imma fil-każ nagħmluha issa kif għadna friski. Nagħmlu għada? Taf x'ħan għamel? Se nċempel il-Marko. Dak jgħid il-ħbiebu jaf sew x'għandu jagħmel. U b'hekk lilu ntuħsol il-pliża. Mela fil-każ ċempel issa, ammur inordu. Hekk ħan għamel Bert. Nafx, il-mobba miex għati rispondi. U jilu barra ma nafx kem, u maħx fej mar. Oh my darling, oh my darling, oh my darling Clementine. Ħanħalli kax siker. Fej mort! Mux affari tijak. Hemm mhux affari tiegħi. Ħanajdlek jien kemm mhux affari tiegħi. Mur mhux hawn ħadd iġif tiegħek. Marriġ, ma daqshekk kamilt kif għatli inti, fimt? Mhux hekk qalli Pete. Ant Pete kont mela hux. Iva Ant Pete, allura nittaj xi ħaġa. Ejja qum minn hemm u mur orqod. My darling, my darling. My darling Clementine. Ara naqra l-lum. Iva, mela. Le, di tħabbilx muħok. Ara, mux xorta. Sanaj di l-omira. Fej, imma. Ora, jtkollu sew namlu ek. U le, tinkwetal. Isma, ħanajdlek. Min jaf kieku morru fej. Korra, mella, da bil-għal. Ma tħanġ morta jiebta. U inti għadek fil-bidu pati ftit ċans. U r-reklama, trid tir-reklama jekk trid bih. Istenna ftitu. Mbagħad ti xi karozza u mhux kif ġibu laħaq. Mela qegħdin għand tal-grocer jew. Fejn għandek raġun ta'. Ħares, jien għajta. Se jien orqod. Se nagħmlu parti lil Luka. Bonġu Claire. Dik id-daqqa. Tajt liġ. Le, ma tlajt xie. Mal fidaqsek ferħana. Mux bil-forsi ferħana, fl-aħħar telet president mara fil-kazi. Fidaqsek, ma mux inti. Allura, laqwa li ma telax is-Sur Briguglio. Smajt ismi. Ara s-Sur Briguglio. Iċċeka għad-dawl. Ma nafx għalfejn, wara kollox. Asint, ma tlajt? Ma laqqa asinti ma tlajt s-Sur Briguglio. Int kompli fuq xogħolok. Għax malaj tibda tiħmal widnejk. Tlaq, tlaq min. U jien ħammurna tidawr flight tickets. Saħħa Sur mhux president. Isma Claire, il-lejla jenu ħajdi sejrin party. Ejjo għantom, ta' Tony Bertu, ta' fu? Min? U leħbi b'ta' ħajdi, insomma, probablement mux taħħom. Jo ħajar mux għal-jom. Tom ejjo, tħidu gost. Iva neġu, imi sajt il-Lori. Għan ifesteġġaw il-telfa ta' Sur Briguglio. Rosa, dora, kem taf il-sajjar? Jekin bis insajjar lek mux bil-fors?
Ma kemm ħlom tikraħ. Ħlom li kienu qegħdin jisurquni. Ikħol ma sabiħa. Iva int. Mhux niċċajta, ħlom tieni krasku, ħlom li ma nistax jinbih karozza waħda. Imma dik mhux ħolma pa, vera sisa dik ma biħejx karozza waħda. Kosta sew. U dik mhux ħolma. Isma Dorja ġejja lejla l-parti ta' Luka. Ħaniġi! Ejja pa! Bil-fors. Ta' tix kasa, ejja! Vera? Mela niġi ta? Xiexin naqtaf titmina hawnhekk. Ma tindunax li qed isib ruħu waħdu? Għandek raġun. Tajt insibu lu waħda. Bella! Taħta kif sentajt inta? Ara liħor xaffarid daw, mela jimmux singil? Iwa singil, imma inti taf jak dik itfajlux singil? Isma, ajja mmur nħedu fl xkun xi ħaġa. Ejja, tlaqna. Isma bilħa, il-lejla, x'sa nagħmlu? U inti mhux aħjar tħalli daqsxejn il-bella weħeda, u jiena u inti mmur nduru erba' night clubs. Inta l-lejla, tħabbix moħħok imxi tlaqna. Grazzi tal-ġieti tillaqalit. Għalik dan aktar bejt, ara l-oktor kieku. Ejja, kompli. Kem tingwalet, najt il-kuġina maħija, bat li ma taħmilni spinġuta. Imment qatt kellimta biex tara xejn il-problema. Aħna ġejna hawnhekk biex imparlaw jew biex naħdmu. Ejja, mexxu! Aw, Martina, kif inti? Inġejt ftiegħek? Nistan kun naf kif spiċċa fis-sakra. Għandak raġun, xrobna ftit il-biera u sibna komfort f'xulxin. Kemm minn fili! Da' nagħmel fir-rullu ma niftaħ il-ħati jiena u ġew.
Hello? Ps-ps, Marco? Marco? Ajma. Psst. Xġara? Kien hemm wieħed waħwaħlek daqtejn. Ajma jnejja. U nista' nkun naf għalfejn tad-daqqa tagħkom. U sa jiena naf, qasbis nafu. Lanqas biss rajtu mis-settej. Lanqas taħ ċans. U fejn mar issa? Ma nafx. Kien ma waħda u telha. Ma nagħmlux mod li tantajtilux. Imxi ħaxxa raftit witxek, ħalla raw x'għandi ftit il-black eye. Awru, ħafna. Ċek. Għax, xuk għala daqqa ta' kol. X'inhi? Ija, għallajnejn sa bħal-vulkan meta jiżbroffa. U min tajjeb? Lilu ma nafux imma naf li tfajla tiegħek. Eħe, u fejn ma nista' ħalli mur ikemm mod nejjel. Bert, Bert, ġiet tfajla, dik kien imma dak ir-raġel. Sorry Luca, ma l-boyfriend tiegħi ma jistax ifhem li jkollha tifirġiel. Fimtux is-sajl. Ara ma tarġax tares lejja, għax daqgħa ta' fond oħra taqra. X'daqgħi? U dej mhux il dak tajta. Fiċċi daqgħa ta' fond net jew? Le le, ħammurni hu sandwich. Fimx. Ħafem ikin, mela, dak Marco, li tajtu daqgħa ta' fond, da' Luca li ma tajtu daqgħa ta' fond. Imma inti tagħti daqgħa ta' fond lil dak, minn flok tajta lil dak, fiex dawk tew min. Ma jeddew. Sorry Luca, aħjar ma rajtek xej wara 5 snin. Isset nifhem? Isset jifhem. Issa vera tew min. Kom dejn karakkom. Aħjar imburru taf, xax mis-serja ta' sjar li. Issa wassalkom jien. Isma' dawni minn ħajmu ħsibhom. Aħna. Grazzi tal-lebstu għalija taf. Jilla għatta, għax Luka d-dellu li għaddu jżur minn nofs. Isma xnaħmu mux aħjar immorru għax sari li jim vera. Laħna. Fej bajt? Taf xin sar? Ara, ħammur, għax il-lejla minn kolla xin għala ma kienx parti. Mela xġara? Unbaħna jilek għada. Murrar qot mela. Immada, t-ditti nirendi konta da kollu li ġara, fimt? Kollu s-sew, sur president. E bilħa, ma t-lajt. Minni jafala. Murrar qot. Resti. Grazie, Bert. Fimni, mux li qlajt daqqa ta' werqa? Bġed titħaq. U għax jekk ħaresni għamil lenti differenti. Għalax ta' xwida kien hemm tafx? Marko u Luka, dak ir-raġel ta' dik il-mara li Luka kellima. Ħaseb li Luka tittantaħjelu għax biesala tal-jala. Ral il-Marko, ħasbu Luka u fajjarlu strejt. Sadiġi għax ħagġa ta' daħ. Iqa fitħa. ħanejd lek Bert, tixraq lek il-blegaj taf. Tam lek ek, taf gaj, instak għal Pacino. Murġib li zewx painkillers. Għala dak muġuħ? Kienet jaddi li ma inti tlabla potejta ġit qabbat nġuħ taras, mur. Xalli fidejja Bert. Bassaq, kem dom niprepara biex nimwasal ta' mek. Sibt il-bib maluq. Umnalla sibt il-bib maluq. Marru narqdu jew. Isma kif ħallejtu l-Marko int? Tnejjem ħallejthom iżhom żewġ xi klib tad-Dalmatians. Żewġ dwawar majnejhom. Isma ta' filmin rajtin u ġejja lil Karlo u l-Martina. Mili ma narahom il-dawk. Mela kienu ma' Pete, l-ex ta' Gloria. Eja nkal dak, ili ma narah. U mnalla ta', għax bej wieħed u ieħor l-istess kienu qegħdin jagħmlu. Ġifieri. Mhux jiġġieldu. Bliedejn? Kważi, jibgħu jtejru. Grazzi Bert għal-bira. U grazzi tal-liqbis tal-lija u kol, tafx. U liħa ġasajra. Il-ħbib l-ewel. Emmin ċammil teżat, Luka. Emminni xej, bistaw. Bħal man bus raġel l-Italja.
Veru kienet skola miej u konna noħorġu flimkien, imma ta' tfalli konna, baqqas li għadna fil-Medjuev. Imma hawnhekk mhux l-Italja Luka, u inti sirt naqgħet flerti għata, ma tistax tara mara. U ejja ngħidu li se tiġġi tar minn hekk. Ara, tiġġieldux. Imma ngħidu kif in l-Italja l-mitek tkun daqsxej taġġigolo. Minn dejjem hekk jien da. Isma dit ittieħed bejt tew min. Immint kif dejjem tax tivvinta. Ejfa Bert, logħba futbol. Aħna kontra t-tim tas-Sur Bergoglio. Aħna min? Inti għax tilek wasaħallik barra? Mela hemm inti, hemm jien, hemm Karlo u xi tliet oħra minn tal-aġenzija tagħna. Kontra t-tim tas-Sur Bergoglio, Bert. U tgħix kemm ħanu skodjaw logos? Jemmi. Is-Sur Bergoglio. Mela tziju Hans Gowler. Mela Gowler? Isma, taf l-ewwel darba li qed nisimgħek tgħidlu Hans. Anzi, tziju Hans. Waħ ngħidek alla ħares ikun jaf. Għax taqs kem irida tas-Sur Bergoglio. Allura meta ġej? Mujdu ġejx lek Martina, jimej noħra. Edha daqaj mis-sili, daqa l-Toni, pero darbohra l-Berto jimistaj li tu ma jriġ. U nilħaq nkunaw għal-uba tal-futbol, s-selena buħu kontra l-Aġenzija tas-Sur Bergoglio. Narak jimej noħra mela, fuħsir. E bilħa, s-selli għal-ommuk. Mur, paroli! Ċir mar, u li nara ħsib it-tifel għax għandi bżonn noħroġ. Ma Helga, stajt tlaqabel u ħsib it-tifel. Ma tħadx sendu mi wedek. Ok, u ma ddumx ta', taf li minn ixu ħadha li ninqala. Bye bye. Fejġerja? Mux billibs laqsek sportiva, tistħajlek satelab. Għala le? Għala l-ohra, għax ta' mu sport ta' n-nisa? Għalix le? Provani! Naħseb vera, kle? Aħjar toqt t-sapport jana naħa? Eħe, ek taħseb? Grazzi ta' tlaqt le mien. Iwa kle? Oħallija, dik s-sa' dila. Hopping, hopping! Breathe in, breathe in! Flair, inti ġej għall-logħba? Jista' jonqos u bil-bela l-fidi u ġber ħajdi. U żgur, ħejlek Frank! Tajjeb, tajjeb nissapportaw lill-papa. X'inhu? Jien li ttim ta' Bertu għal issapportja. One, two, one, two, one, two! Aħna wasalna! Hello lil kulħadd. Hello ħajdi. Bħalissa m'hemm ċans ta' nagħmu. Tittieb ma' disċiplinat, sot u kostanti! Yes, sir! Leħi reġabdil, il-tim ta' Bertu għan il-sapport, jajji. Spera li jilap il-sakallu għara kollox, mux billi marju mejli għammawdex, tabba kumpanija batitu, u meta ġej. Il-ġurnata tal-loba. Fil-casting meta ċej, namluħ reserv, biħu manajru, xorta. Inti jettajt ħasin. Friska l-banana. Hello! Aw, Robert! Iġġana! U li għet għamil xiek. Imma għanna bżonnok fit-tejm! Iġġana? Ma minna xej. Għanni ħor barra. ċiġi firri? Ta' kem sa' derbħu għadell-loba naħseb. U ta' tax qalbek. Lerux. Esma jekk batekaw is-Sur Bergoglio. Ma batni xej is-Sur Bergoglio. Jien ġejtaw biex nilaq magħkom. Kontra t-tim tas-Sur Bergoglio. Ejjela ħanna ddaflek wiċċej. Jela hu, il-ballun. Nlaqba bil-ballun għaw ġew ġod-dar.
football, football, football. No. Ilab, etlek, etlek ilab. Grazie, Bert. U grazie wkoll, Tona, voglia ma tantx qiegħda tinżillek. U le, issa tinżel, bil-mod imma tinżel. Fil-każ ħu digestiv. U hija mhux wieħed nieqes qegħdin. U mela? Veru wieħed nieqes, imma naħseb se nispiċċaw bitlieta neqsin aħna issa. Ala? Għax il-oħrajn madninhomx. Madninhomx. Fej, dak le? Taqed bis-sekk. Sekk? Iva, inxak mela. Ma tantx qed tinżilli. U iva, bdaq sekk. Mhux kulħadd ikun sekk xi darba oħra. Itkompli fuq xogħolok. Iva, iva, ħankompli. Eha bil-ħaq, Sur Brigulio, daħlet konferenza għal-jumejn oħra. Fix-xin? Fil-ħin tal-logħba. X'ħin? U iva, issa nibgħatu l-Kler. Lil-Kler? Ma kollox dik mussa tlaq, buf tidejux. Aħjar nafza. Tlaq jien, ċempilla għajdila. Jumejn oħra għandna konferenza u li jisejra minn flokki, tajjeb? Kollox so. Saħħa Sur Brigulio. Ħallejtek. Hello? Aw, Frank, x'ġara? Qed jiċċekkjani biex jara kux vera maridea għaw? Fil-każ għandi ċertifikat ta' tabib. Le, propjament biex ngħidlek li jumejn oħra hemm konferenza. Sur Brigulio jridek tmur int. X'inhu? Le, fimt? Insa, jien ma jinsejra mkien. Imkien, fimt? Jekk irid ikaċċini. Issa so, x'se ngħidlu? Nalla ġejt, taf kif ħajjejt. Mhux faċli toħsib it-tfal. Ma issa żgur toqgħod attenta. Nixtieq nkun naf fiex inġej jommu. Ma ma jidhirx imqareb. Iva, ġurnata miegħu inta tkun taf xi ġifieri. Isma, naħseb qed taġġibhom inti tafx. Iva, hux, mela ħu paċenzja, ħiġa ftit jien, mhux sandum. Tista' toqgħod ġodar istess ħalek tiġi jommu sibu hawn. Bye. Hello, Liam. Naw, football. Faċli hux Rut. Imma jilqat ma preferi. Iva lura għalfejn qalu lilek. Mhux għax b'xejn naħseb. Jien se nilab. U ħejja wkoll. Ilu ma nilab ftit ta' imma malar niġi ftiegħi. Ejja ħanirbħu. U intom kif ħatilabu? Kos intom ma taħdmux ma Bertu jew ma Toni. Għax għandikum, ħadd ma jrid jilab magħhom, għax se tilab xi tfajla. Min? Xi waħda taħdem ma' Sur Brigulio. X'inhu? U allura mhux Bertu ċemplilna biex nilabu magħhom. Mrs. Brigulio! Fimtek diġa, tiċċi sandwich? Anzi, għandi plater less, tiċċi plater. Nħalli fidejk, donnok drajtni issa. Ħajdi, kif insejt, tafli fadlina l-assignment aħna. Tassew, maħjar narawx namlu. Tlaqna. Ara, mela tellet. One, two. Xman hobbok xie. Għandi maħra effiċentissima. Bixxejje. Ħani tilfu, Bert. Issa tara kif ħani tilfu. Mhux nitilfu, nitilfu għandna twins. Ejva, issa tara. Marco, Luca, Claire. Jien ma nafx istamena għandhom daw. Issa naraw għada fi training. Jien nirbaħ, rrejt fim, nirbaħ. Laqwa li nilabu. Le, Bert, le u le, nirbaħrik, bil-fors. Mi seda kottim? Min daqsek? Bonġu Sur Brigulio. Rrit najdlek li. Li jena da ma jinsejra lebda konferenza, għaxin ħanilab. Dak li rrit najdlek. Anzi, jerta. Jiġifieri? Jiġifieri jien. Jew nilab, jew nitlaq minn mal-kumpanija. Ma t-tintiri, ċalest? Jien ma t-tim ta' Bertu ħanilab. Ta' t-sien għala xe terremot? Kolla sew. Kolla sew. La tridek, namlu ek.
Wara kollox, jien ma nixtieq inti l-fekler. Qed nieħu gost li ħadtek. Mela jiena ħammur nieħu dawn u ntihom xi klijenti. U mbagħad wara mmur it-training. Ma nista' nifhem xejn. Bye bye! Tajjeb wisq, issa se nirbħu żgur. Issa fimt kollox. Tony, lażek, għajajt, ma flax ndur dawru oħra? Dawru oħra? Jien qaspassi għalba li flaħna għamil bjardi għazra? Ejja, mra diġa għajajtu? Ejja, ċaqla! Laħna! Għadalloba, Bert! Carlo spiċċa barra mill-logħba. Isma'na mhux fajfa sajra nalagħbu. Appuntu! Issa joqgħod riserv! Eh mara! Ara Claire x'titjieb! Sejra tajjeb ħanejder, toġobni qiegħda.